Jien inżomm nies qribi li jitrattawni b'rispett. Jien noxa bil-pjaċiri tal-ħajja. Li nservi lil ħaddieħor ittini sens ta' skop kbir. Jien nonora lil ġismi li fih jitħaddan il-potenzjal kollu tiegħi. Is-sensi tal-intwizzjoni tiegħi huma ħajjin. Li nikkrea iġġib li ħafna ferħ u sens kbir ta' skop. Jien infittex li nkun font ta' ferħ għal ħaddieħor. Jien jixraq li l-imħabba. Jien għandi l-ħila nieħu ħsieb tiegħi innifsi. Jien font ta' kreattività. Jien inħalli warajja ħwejjeġ tal-passat li m'għadhomx iservuni. Jien infittex iskiet sabiex nisma' l-gwida ġewwinija tiegħi tmexxini. Kull nifs li nieħu jimlili l-pulmun bis-saħħa kollha li neħtieġ. Inħoss paċi ġewwinija. Inħoss eċitament tal-ġejjieni li qatt irid jinkiteb. Jien nonora li l-nifsi u nitratta li l-nifsi b'rispett. Jiena kreattiv u b'saħħti. Jien ngħix il-ħajja b'aġġ kbir għal dak kollu li għad irid ikun. Jien nattratta nies bl-istess valuri tiegħi li jaraw fija bniedem denju ta' rispett, fiduċja u mħabba. Jien inkun fl-aqwa tiegħi meta nħalli l-kreattività ta' ġo fija tmexxini.